Nilqakom ħbieb tiegħi għal programm ieħor miktub programm fejn fih qegħdin niddiskutu l-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 24 fejn Jaxxua jitkellem fuq il-persekuzzjoni li ġejja fuq il-kredenti fl-aħħar żminijiet u rajna fl-ewwel żewġ programmi kif din il-persekuzzjoni waqt din il-persekuzzjoni il-kelma tAlla ħad tkun projbita li tiġi malma u studjata. Rajna wkoll fil-programm ta' wara kif talim għarrieq qiegħed joħroġ minn ġol istess knejjes li jippritkaw lil Jexua l-Messija jew f'dan il-każ il-Ġesu Kristu. Dan huma l-ewwel żewġ tipi ta' ġuħ li konna semmejna. Issa llum f'dan il-programm ser nitkellmu fuq it-tielet tip ta' ġuħ. Tip ta' ġuħ differenti. Tip ta' ġuħ illi jikkonċerna issa lilna il-kredenti, dawk li verament jemnu. Il-għaliex ser jiġi żmien meta ħajinħarġu liġijiet fejn il-poplu tAlla jekk ma jsegwihom ser jgħaddi minn din il-persekuzzjoni. U dawn il-liġijiet ser ikunu kontra l-istess liġijiet ta' Alla. Fil-fatt ma ninsewx il-famuża talba fil-ktib ta' Deuteronomju, dik li aħna nsejħula x-xema, fejn bl-Ebrajk tgħid Xema Iżrael Adonai Eloheinu Adonai Echad u bil-Malti allura tiġi isma Iżrael. Il-mulej Alla tiegħek, il-mulej huwa wieħed. U mbagħad wara dik segwi talba ta' x'għandna nagħmlu ma nagħmlux nemnu u ma nemnux. Il-kelma xema f'dan il-każ, il-kelma isma Iżrael, xema Iżrael, tfisser biex tisma' u tagħmel dak li qed tisma', dak li qed jgħid Alla permezz ta' Mosè f'din il-famuża talba qed jgħidilna issimgħu il-liġi tiegħi, isimgħu it-Tora tiegħi, isimgħu l-istruzzjonijiet tiegħi u għamlu dawk l-affarijiet li qed ngħidilkom biex tagħmlu. Biex niftu l-programm tagħna llum ħan nitkellmu allura fuq perjodu fejn il-kredenti ser jippruvaw jagħmluhom minn kollox biex iwaqqawhom u ma jibqgħux jimxu fil-liġi ta' Alla il-Missier wara l-istruzzjonijiet ta' Alla. U għaldaqstant iġiluhom jidimbu u jitniġsu u allura jitbedu minn Alla l-Missier. Se nerġa' naqra dak li qrajna fl-ewwel programm fil-ktib tal-Makabin ħalli nifriskawna għall-memorja ta' x'ser jiġri fil-persekuzzjoni li qed nistennew ġejja imma fl-istess ħin niftħu allura il-programm tal-lum b'dan il-qari. It-tielet tip ta' ġuħ kif qed nikkonċerna lilna il-kredenti isma' u għamel l-istruzzjonijiet tal-Missier. Ejja ħanaraw xi tajt il-kelma fil-ktib ta' l-ewwel ktib tal-Makabin kapitlu 1 ħanerġgħu nibdew minn vers 41 sa vers 52. Imbagħad is-sultan kiteb lis-saltna kollha tiegħu li kellhom jiffurmaw poplu wieħed u kull wieħed iħalli l-liġi tiegħu. Mela qed naraw hawnhekk ma ninsewx Antiochju hawnhekk huwa simbolu tal-Antikrist. U dak l-Antikrist li aħna qed nistennew ifeċċ fix-xena politika dalwaqt l-istess bħal Antiochju se jagħmel hekk u se jagħmel liġijiet illi d-dinja kollha trid issegwi. Issa m'għandniex Malta bil-liġijiet tagħha, l-Ingilterra bil-liġijiet tagħha, l-Unjoni Ewropea bil-liġijiet tagħha, l-Amerika bil-liġijiet tagħha li ħad tkun liġi waħda għal kulħadd. F'kelma waħda ħajlek isma' jien ma jinteressanix inti x'temmel, ma jinteressanix minn Alla tiegħek din hija l-liġi li qed nagħmel jien u wara din tittimxi. Jekk le ġejja l-persekuzzjoni, daqshekk sempliċi biex tifhimha. Ejja ħankomplu naqraw it-tieni vers. Il-ġnus kollha għadu għad-digrit tas-sultan u ħafna minn Iżrael għaġbithom ir-reliġjon tiegħu u offrew is-sagrifiċċji lil Alla tfoloz u kisru jum is-sibt. Mela qed naraw li il-kelma tgħidilna li ħajkun hemm kredenti illi se imorru wara dan l-Antikrist se jitilqu t-twemmin tagħhom. U anke ħajkunu ħafna illi jifqu iżommu il-jum tas-sibt qaddis, xi ħaġa li diġà qed narawha fil-fatt dinha mhux xi ħaġa li tottal dawk il-Kristjani li jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi llum għax dana diġà qed jimxu wara l-liġi tal-Antikrist billi qed iżommu l-jum tal-ħadd qaddis u s-sibt għalihom ma jinteressahomx. Ma dan jgħod għal-kredenti għal dawk li għadhom jemnu fir-raba' mandament. Ftakar biex iżomm il-jum tas-sibt qaddis. Ejja nkomplu. U s-sultan bagħat itri mal-kurira tiegħu f'Ġerusalemm u l-bliet roħla ta' Ġuda biex jordnalhom li jimxu skont
użanzi barranin għal pajjiż. Mela qed naraw il-liġijiet li se jinħarġu u li nridu nsegwu ħajkunu strambi għalina mhux ħajkunu tal-pajjiż tagħna, ħajkunu differenti. Ejja ħalli naraw. X'inhuma daw il-liġijiet? Li jaqtaw mit-tempju is-sagrifiċċji tal-ħruq u s-sagrifiċċji oħra u l-libazzjonijiet li jipprofonaw is-sibtijiet u l-festi li jniġsu it-tempju u l-qassisin tiegħu. Li jibnu altari, santwarji u tempji għall-idoli u jissagrifikaw ħnieżer bejjem u bejjem oħra imniġsa. Mela qed naraw hawnhekk il-liġijiet li ser jgħaddu se jġelu il-kredent immur kontra l-liġi tal-Alla tgħid li aħna llum m'għadniex nagħmlu sagrifiċċji tan-nimali fit-tempju għax m'hemmx tempju u għandek raġun, imma ma ninsewx illi it-talb tagħna ħa post dawk is-sagrifiċċji u għalhekk aħna ngħidu li t-talb tagħna nitolbu l-Alla li t-talb tagħna jitla l fuq bħad-duħħan tas-sagrifiċċju quddiem it-tron tiegħu. Imma ser jiġi żmien fejn il-kredent mhux se jkun imħolli jitlob, mhux se jħalluh jitlob. Tgħidlu ma kif jistgħu jagħmlu għada, min jista' jindaħħallek inti x'kien titlob. Ma ninsawx l-istorja ta' Daniel, ħbib tiegħi, Daniel għalhekk ġie mitfuħ qalb liljuni il għaliex kien hemm liġi li ma setax jitlob lill-Alla li kien qed jitlob meta semgħuh qed jitlob lill-Alla ta' Abram, ta' Iżak u ta' Ġakob irrapportawh u ġie mitfuħ fil-post ma' liljuni biex joqtluh. L-istess ħaġa ser jiġri. Issa kif u x'fatta ser ikunu dal-liġijiet jiena ma nistax ngħid, imma dak li qed naraw iseħħ hawnhekk ser iseħħ ħbib tiegħi ta'. Ser iseħħ kollu ħanerġgħu narawh, iva ħaniġu mġela bil-liġi infurzati ma nżommux is-Sibt Qaddis. Jaf jiġi żmien fejn minħabba anke din il-pandemija nafu li l-ekonomija tad-dinja qiegħda mhux issar kubtejja ma wiċċha mal-art daqs kif waqgħet għal kollox, jaf jiġi żmien fejn il-gvernijiet jgħidu isma' issa ħnibdew naħdmu 6 ijiem u mhux 5 imma ħnibdew nitħallsu xorta ta' 5 ijiem biex inqajmu għall-ekonomija. U forsi allura jgħidu isma' ma rridu nibdew naħdmu mit-tnejn sas-Sibt u kulħadd joħod għalif. Ovvja minnu bħalna ta' Malta Messjanika ħajrrifjuta li fil-jum qaddis tas-Sibt jiġi mċiel imur għax-xogħol. U hawnhekk nerġa' ngħid fejn tibda tidħol il-persekuzzjoni tal-kredenti. Ħalli nkomplu naraw. Li jħallu lil uliedhom bla ċirkonċiżjoni u jittebba b'kull xorta taħmiġ u nġis. Bekk jinsew il-liġi u jbidlu l-kmandamenti kollha. Kull minn ma joqgħodx għad-digriet tas-sultan jagħtuh il-mowt. Jiġifieri qed taraw da xi ħaġa li hija huwa stess qal minħabba f'ismi tiġu arrestati mitfuq għal-ħabs u anke maqtula. Din hija dak li kien qed jgħid hawnhekk Antiochju, din hija l-istess ħaġa li ser jgħid l-Antikrist meta fil-futur qarib ikun qed imexxi id-dinja. Dan kollu kitab is-sultan lis-saltna tiegħu u qiegħed is-supretendenti fuq il-poplu kollu. U ġiel lill-bliet ta' Ġuda waħda joffru s-sagrifiċċji. Ħafna mill-poplu marru għan-naħa tagħhom kollha nies li abbandunaw il-liġi u għamlu deni fil-pajjiż. U bekk ġelu l-Iżrael jistaħbew f'kull kien li kellhom. Nerġa' ngħid, żmien li qed irid jiġi. Iva, żmien li ħafna ser jitilqu l-fidi tagħhom, ħafna ser jaqgħu fl-apostasija, ħafna jifqu jemnu dak li jemnu mhux tal-li hekk tal-li anzi jirrapportaw il-dawk li jkunu għadhom fidili fit-twemmin tagħhom u dawk li għadhom fidili fit-twemmin tagħhom se jiġu kkaċċjati, jiġu arrestati mitfuq għall-ħabs u jista' jkun anke maqtula. Dina xi ħaġa li anke profetizza jekk tiftakru sew Daniel qal li ser jiġi żmien meta jinbidlu il-ġranet u żminijiet. Daniel kien qed jirreferi għal meta Kostantinu bidel il-jum qaddis mis-Sibt għal ħadd bidel il-festi tal-Mulej u vinta festi oħra xi ħaġa li mbagħad segwit ukoll il-Knisja Rumana Kattolika baqgħet iżżomm il-jum tal-Ħadd qaddis flok tas-Sibt tiċċelebra festi li huma pagani u Alla jaborrihom u mhux tal-li hekk tal-li jippritkaw li m'għandniex għalfejn illum inżommu il-festi, is-seba' festi ta' Alla l-Missier. Xi ħaġa li wkoll imbagħad intirtet mill-Knisja hekk imsejħa Protestanta jew Evanġelika. U l-istess tagħlim joħroġ minn daw il-knejjes.
naraw li bħal Antiochju fil-preżent dawk li llum qed iżommu s-sibt bħal fi żmien Antiochju se jkunu taħt pressjoni u jaf anki iċedu għal dik il-pressjoni u jiksru dan il-jum qaddis għaliex minħabba l-Antikrist jibżaw. Jiena nsaqsikom, saqsi lilek innifsek. Inti, jekk tkun taf illi illum ħatmur iċ-ċerċ hemm il-pulizija u s-soldati lesti biex min jidħol fiċ-ċerċ jarrestaw fuq il-ħabs. Lest li xorta tmur iċ-ċerċ. Inti li forsi ġidu tagħmel Bible studies id-dar u taf li l-ġirien lesti għalik biex jirrapportaw ħalli kif jisimgħukom tfaħru l-molej u tagħmlu l-Bible study tagħkom iċemplu lis-soldati u lill-pulizija u jiġu u intom tkunu arrestati. Lesti li xorta tagħmluh il-Bible study tagħkom? Tgħidli Martin qed tesaġera. Le minna nesaġera xejn. Nerġa' naqralkom xi qrajna vers 5. Dan kollu kiteb is-sultan lis-saltna kollha tiegħu u qiegħed supretendenti fuq il-poplu kollu. Xi ħaġa li fehmni anke nafu li sseħħ illum il-ġurnata anke pereżempju fil-kamp politiku biss. L-street leaders fit-toroq kulħadd jirrapporta lill-partit tiegħu fuq dak u fuq l-ieħor. Ġifieri mhix qed nitkellmu xi ħaġa ta' barra minn hawn, xi ħaġa li ġrat anke f'dan il-pajjiż għadha tiġri u l-qudiem skala akbar biex issir xi ħaġa pjuttost nazzjonali mhux xi ħaġa tal-partiti politiċi biss. Iva jkun hemm spjuni fit-triq lesti għas-salik biex jirrapportawk. Araw fil-fatt l-Apostlu Pawlu x'qal lil Timotju. L-ewwel ittra ta' Timotju kapitlu 4 vers 11 fejn Pawlu lil Timotju qallu hekk ara. L-Ispirtu jidher ċar li fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu mill-fidi u jagħtu widen għal spirti qarrieqa u għal talim tax-xjatan. Jifieri anke hawnhekk l-Apostlu Pawlu qed jikkonferma dak li qed ngħidu aħna fl-istess fl-aħħar żminijiet ħafna ser jitbedu mill-fidi, ħafna mhux ser jibqgħu jemmnu dak li qed jemmnu illum. Biex insommu anke mal-passaġġ li aħna bdejna dis-sensiela naqa' twila ta' programmi, anke Jexxua stess f'Mattew 24 kapitlu vers 10. Mattew kapitlu 24 vers 10 jgħid hekk ara. U jkun hemm ħafna li jitfixklu li jitradixxu lil xulxin u jinbagħdu bejniethom. Jitfixklu, x'jiġifieri jitfixklu? Jitfixklu hawnhekk Jexxua kien qed jitkellem dwar il-kredenti illi jibdlu t-twemmin tagħhom. Jitfixklu l-min se jaqbdu jemmnu u għaldaqstant jażlu li jmorru wara l-Antikrist biex tkun iktar sempliċi u iktar faċli għalihom. U allura qed naraw issa minn dak li qrajna x'ħan nistennew li ser jiġi. U il-persekuzzjoni li qed nistennew ġejja issa fuq il-kredenti, dawk li verament jemmnu, dawk li għadhom jimxu mal-istruzzjonijiet tagħna, dawk li għadhom iżommu l-jum qaddis tas-sibt, dawk li jiċċelebraw il-festi tagħna mhux il-festi tad-dinja, dawk li jażlu li ma jiklux laħam maħmuġ għax Alla qalilna dak mhux ikel għalikom. Daw in-nies iridu jiġu persekwitati. Ma daw ukoll hemm dawk illi huma imlibsa bid-doni tal-Ispiritu Santu, dawk illi huma minn ġo fihom tara anke il-Jexxua, bil-mod kif jaġixxu, l-mod kif jitkellmu, taf li daw huma nies li qalbhom jaqal Alla l-missieru qed jimxu wara Jexxua. U minn fejn ħa nistennew allura li ser tiġi din il-persekuzzjoni. U bħal mettilkom għandna 5 punti allura issa x'niddiskutu fuq minn fejn ġejja din il-persekuzzjoni. U l-ewwel persekuzzjoni li ħa nitkellmu fuqha hija mid-dinja sekolari. Sewwa, l-ewwel punt huwa dan. Il-mexxejja ċivili. Daw il-ħafna gvernijiet tal-ġurnata tal-lum u l-mexxejja tagħhom ħajkunu minn ta' quddiem illi imexxu din il-persekuzzjoni, jirreklamaw dina il-persekuzzjoni, jissuġġerixxu din il-persekuzzjoni biex tibda issir kontra il-kredenti. Kif nafuh dan? L-istorja wkoll tal-limna waħedha fil-fatt jekk intom tafu l-istorja ta'
Kristu. Min ġie kontrih? Ponzu Pilatu. Jekk naraw l-Apostlu Pawlu u anke ġadbuh il-mulej. Ġadbuh il-mulej li ġie maqtul minn Erodi Agrippa, li kien gvernatur ta' Ruma ġewwa Ġerusalem. Dan nsibuh miktub fil-fatt fil-Ktieb tal-Atti kapitlu 12 vers 2 għal min irid imur jaqra. Ma ninsewx Neruni meta ħaraq Ruma u waħħal fil-Kristjani biex seta allura jippersegwithom. Xi ħaġa li anke illum tista' terġa' sseħħ, ħbib tiegħi. Mhux qed ngħid li ħanaħarqu xi pajjiż, imma issir xi ħaġa biex imbagħad jeħlu il-Kristjani ta' dak illi qiegħed jiġri. Imma daw huma kollha eżempji ovvji ta' mexxejja ċivili li ippersegwitaw il-Knisja Apostolika. U bħalma ġara f'dak iż-żminijiet hekk ser jerġa' jiġri fil-futur. Ma ninsawx li dak mhuwiex biss l-uniku żmien. Imma s'issa qegħdin nitkellmu fuq mexxejja politiċi. Ma ninsawx pereżempju l-istess Hitler li ippersegwita lill-poplu tagħna, lill-poplu Ludi, u għatel ma' 6 miljun ludi fil-istorja tal-Holocaust. Mexxejja moderni li huma ekwivalenti, pereżempju aħna s'issa semmejna l-Pilatu, semmejna l-Erodi, semmejna l-Neruni, imma hemm mexxejja moderni ekwivalenti ma' daw in-nies li nistgħu nħarsu lejhom u ngħidu ara daw għamlu bħalma għamlu dawk u żgur li hemm. Forsi ħafna m'għadhomx jiftakru jew insew Ceausescu fir-Rumanija. Mao Zedong taċ-Ċina. Pol Pot, il-mexxej tal-Kamerux fil-Kambodja. Ma ninsewx il-Fidel Castro. L-Allutaylah tal-Iran. Kim Jong-un tal-Korea ta' Fuq. U il-Politburo Russu. Dawn huma kollha nies illi jippersegwitaw il-Kristjani. Dawn huma kollha nies illi il-Kristjaneżmu huwa l-għadu tagħhom. Morru araw il-films fuq daw il-nies, biografiji, meta qed ngħid films, morru araw il-kotba biografiji fuq dan nies ħalli tkunu tafu x'għamlu. Kemm erdu u persegwitaw nies tal-fidi Kristjana. U għalhekk qed ngħid bħalma ġara dak iż-żmien, bħalma ġara anke ftit wara Kristu, qabel Kristu, wara Kristu, anke fl-istorja moderna tagħna, hekk irid jerġa' jiġri fil-futur. Xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx, ħbib tiegħi. Ngħaddu għat-tieni punt. Wara il-mexxejja ċivili fl-iskala ta' dawk li jippersegwitaw il-kredenti l dawk li verament jemnu falla, ser insibu lil mexxejja reliġjużi. Iva m'għandix għalfejn tiġi bħala sorpriża di ma ninsewx bibtiegħi li kienu il-mexxejja reliġjużi kienu il-qassisin l-aktar li kienu imdaħla dirett u insistow li Jaxxua jiġi kastigat billi jiġi msallab. Huma kienu qed ixewxu n-nies, huma kienu qed jgħidu biex Jaxxua jgħaddi minn dak kollu li għadda il-mexxejja reliġjużi. U dana fil-fatt dina l-akkuża mhux qed nagħmilha jien, imma għamilha anke Pietru l-Apostlu meta naqraw fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2 fej direttament akkuża lill-mexxejja reliġjużi ta' Iżrael li kienu huma li salbu. Anzi ħanaqrawha ħalli naraw Pietru x'qal lill-mexxejja reliġjużi ta' dan iż-żmien. Ktieb tal-Atti kapitlu 2 vers 36. Mela ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Jaxxua li intom sallabtu Alla għamlu mulej u Messija. Imma qed jgħidilhom Pietru dan Jaxxua li intom sallabtu. Kien qed jindirizza lil qassisin il-kbar u l-qassisin ta' ġot-Tempju. Mexxejja reliġjużi. Lilhom kien qed jindirizza Pietru. U l-istess ser jiġri fil-persekuzzjoni li qed nistennew ġejja fuq il-Knisja dalwaqt. Iva ħajkunu qassisin, ħajkunu isfqijiet,
ħajkunu mexxejja spiritwali, ħajkunu pastors Kristjani illi ser jiġu kontra dawk li jħadmu il-verità. U nagħmel enfasi fuq il-kelma verità. Illa għaliex anke x-xitan ma jinteressax li jtellefek lilek jekk inti ma temminx il-verità. U ma ninsawx li klim Jexua stess għal ħafna tiġu jgħidu li jiena l-Messija imma ħajbedu n-nies minn Alla l-Missier. Mela, ix-xitan jekk inti wieħed minn daw il-Kristjani illi qed tgħid lill-poplu, qed tgħid lin-naċ, qed tgħid lill-membri tal-familja tiegħek, qed tgħid lil dawk li tevanġelizza li llum m'għadniex taħt il-liġi, ix-xitan aqqas għandu għalfejn jattakkhom dawn in-nies għaliex għax daw qed jagħmlu xogħlu. Dak hu xogħlu x-xitan illi qegħdin nisma' u le tqogħdux taħt il-liġi iksru għal-liġi tal-Alla, dak xogħol x-xitan, allura min jipriedka li m'għadniex taħt il-liġi diġà qed jagħmel xogħol ix-xitan. U għaldaqstant huma dawn l-istess nies li bidlu l-liġi tal-Alla, dawn l-istess nies li jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla, dawn huma l-istess nies li ser jiġu kontra il-kredent veru, dak il-kredent li verament irid jgħix il-ħajja skont l-istruzzjonijiet tal-Alla u ħajkun huma stess li jakkużawh u jgħidu biex dawn nies jiġu mneħħija min-nofs għaliex għax qed itelfuhom fil-mixja tagħhom mhux veru. Dik ħad tkun l-iskuża. Dan ħbib tiegħi mhux qed ngħidu minn fommi biss imma dana pereżempju ħana mela ċara jiena minix xi bniedem midħla m'għandix naqsam ma' Seventh Day Adventists, ma jiena bniedem li nħobb naqra u nistudja u meta qed nara l-ktieb The Last Call, The Great Controversy ta' Ellen G. White illi kienet Seventh Day Adventist, tajjeb, il-ktieb ħanerġa' x'ismu The Last Call, The Great Controversy. Araw xtejt f'paġna 410. Dan għali ħat profetizza din il-mara qed tgħidu fuq in-nies li huma midħla li huma fil-kamp tagħha. Seventh Day Adventists, ovvja moderni, mhux ortodossi. U din għatajtek bl-Ingliż ara. As the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message, but have not been sanctified through obedience to the truth, abandon their position and join the ranks of the opposition. Da titkellem fuq nies membri fil-Knisja Seventh Day Adventist. Tajjeb? By uniting with the world and partaking of its spirit, they have come to view matters in nearly the same light. Jiġifieri dawn nies se jibdu jaraw l-affarijiet l-istess bħalma in-nies tad-dinja qed jarawhom. Għaliex għax dawn ħajtilqu mill-fidi tagħhom, ħafna diġà telqu għax fil-fatt is-Seventh Day Adventist jemmnu biss fil-jum qaddis tas-Sibt u fl-ikel li m'għandniex nieklu, laħa maħmux li m'għandniex nieklu, imma ma jgħalmux u ma jagħmlux il-festi ta' Alla il-Missier. Is-seba' festi dawk ma jagħmluhomx, ma jżommuhomx. Ejja ħalli inkomplu. And when the test is brought, they are prepared to choose the easy, popular side. Again, bħalma qrajna diġà skont fl-ittra tal-Makabin, fil-tib tal-Makabin, ħafna ser ikunu li jażlu it-triq is-sempliċi l-ħafifa. Ejja ħammorru mal-Antikrist għax hija eħfef milli niġu persegwitati. Men of talent and pleasing address, who once rejoiced in the truth, employ their powers to deceive and mislead souls. Ħafna illi kienu tal-fida qabel u għandhom il-kapaċità se jużaw dik il-kapaċità biex jaqarqu bħutom. They become the most bitter enemies of their former brethren. Se jsiru l-ikbar għadu taħutom. L-istess nies li kellhom it-twemmin tagħhom. When Sabbath keepers are brought before the courts to answer for their faith, these apostates are the most efficient agents of Satan to misrepresent and accuse them, and by false reports and insinuations to stir up the rulers against them.
Ma x'qed tgħidilna Ellen White hawn. Ellen White qed tgħid fil-ktieb tagħha illi se jiġi żmien fejn nies li kienu Seventh-day Adventists se jitilqu minn dak il-kamp se jmorru mal-Antikrist u huma stess se jkunu dawk in-nies illi iqarqu bħuthom jgħalmuhom tagħlim ħażin u dawk li ma jaċċettawx dan it-tagħlim li jibqgħu sodi fit-twemmin tagħhom huma l-istess daw in-nies li telqu minn magħhom illi ser jakkużawhom u se jtellawhom quddiem l-awtoritajiet. Dinha mhix ħadd tiġri biss fil-kamp Seventh-day Adventist, din ħadd tiġri fil-kamp Kristjan kollu. Il-kamp Kristjan kollu se jkun hemm aħwa dan qalulna Jexua stess illi ħafna ħejġu rrapportati mill-ġenituri tagħhom stess, ommhom, missierhom, ħuthom, qraba u ħbieb. Ma qed ngħidu xejn ġdid, imma semmejna x'qalet Ellen White f'dan il-ktieb sabiex inkunu nistgħu nikkonfermaw dak li qegħdin ngħidu. It-tielet grupp ta' nies illi ser jiġi kontra il-Kristjani, kontra il-kredenti veri, huma nies li għandhom xi tip ta' business. U ma dawn in-nies illi minħabba it-tagħlim tal-Knisja jitilfu ħafna mill-business tagħhom, mill-qlieħ tagħhom. U meta ħajaraw il-qlieħ tagħhom qiegħed jonqos daw ser joħorġu u jattakkaw lil dawk li huma kredenti. Dawn huma nies, pereżempju, dawn nies għandhom tendenza li jiġu kontra il-Kristjaneżmu meta dħul tagħhom jew il-business tagħhom, l-impjieg tagħhom jiġi meddet minħabba it-twemmin tal-oħrajn. Mhix l-ewwel darba li ġrat, m'għandniex għalfejn noqogħdu nsemmu, naħseb kulħadd jaf x'ikun qed jiġri madwarna, imma l-qudiem ħansemmu xi affarijiet bissa issa ħanżommu ma' dak li qed tgħid l-istorja għaliex għax storja partikolari anke fil-kelma tagħna fejn in-nies ta' business l-business tagħhom kien affettwat ħażin minn l-apostli attakkaw lill-apostli. Għax kienu qed jitilfuhom issa lejxin tagħhom. Pereżempju dan nsibuh morru miegħi skrittura sempliċi biex tiftakruha Atti, kapitlu 16 minn vers 16. Tajjeb, ħanbdew minn vers 16 sa 24 biex taraw x'ġara. Darba waħda, hawnhekk qed jitkellem Pawlu, darba waħda aħna sejrin fuq il-post tat-talb iltaqet magħna tfajla l-sira li kellha spiritu biex taqra x-xorti u kienet iġġib ħafna flus lis-sidien tagħha bit-tħabbir li kienet tagħmel. Din baqgħet mixja wara Pawlu u warajna tajjeb u tgħid dawn l-irġiel huma l-qaddejja tal-laloli li jxandrulkom it-triq tas-salvazzjoni. U damet ħafna ġranet tagħmel hekk. Fl-aħħar Pawlu ddejjaq dar lejn l-ispirtu qallu f'isem Jexua l-Messija, jiena ngħidlek oħroġ minnha. U l-ispirtu ħareġ minnha minnu fih. X'in is-sidien tagħha raw li taritilhom it-tama tal-qlieħ qabdu lil Pawlu u lil Sila u kaxkruhom lej il-pjazza għal quddiem il-kapijiet. Ħaduhom quddiem il-maġistrati u qalulhom dawn l-irġiel magħlut qegħdin qalulna l-inkwit fil-belt. Qegħdin ixandru id-drawwiet li aħna bħala Rumani la nistgħu nilqawhom u lanqas inħarsuhom. Il-folla qamet kontra tagħhom u l-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jissawtu bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa tefgħuhom il-ħabs u taw ordni lill-assis biex jaħadishom tajjeb. Kif irċieva l-ordni bħal din, l-assis tefgħhom il-ħabs il-ġewwanet u qafilhom saqajhom f'ċib tal-injam. Mela x'qed naraw hawnhekk? Hawnhekk qed naraw kif daw is-sidien ta' din it-tfajla ma kienx interessom il-vera spiritwalità, ma kienx interessom il-verità spiritwali. Kien jinteressom biss kemm ser jaqilgħu flus b'dak li din it-tfajla li kellhom taħdem għalihom kienet qed ittaqlalhom. Il-moment li Pawlu u Silas ċanfruha ħareġ l-ispirtu minnha u ma baqgħetx issa tagħti profeziji u teħbel, allura waqaf l-inkam lil dawn in-nies. U dawn in-nies ġew kontra Pawlu u Silas.
Nerġa' ngħid, mhumiex affarijiet li ġraw dak iż-żmien biss, huma affarijiet li anke illum qed jiġru. Nisimgħu pereżempju nisimgħu b'rakkonti fej Kristjani jitkellmu kontra xi liġi pereżempju u tara nies li jappartjenu għal dak as-settur pereżempju u jiġu kontra il-Kristjani għax il-Kristjani speċi huma jgħidu qed jiġu offenduti minn dak li qed jgħidu il-Kristjani. Pereżempju, insemmu l-għaqda tal-LGBTQ. Tajjeb illi bħala business daw għandhom warahom il-PayPal, l-Apple, l-Amazon, l-eBay, Dropbox, Facebook u ħafna oħrajn. Daw fil-fatt qed jiġu fuq Facebook illum. Tgħid xi ħaġa kontra dan is-settur, kontra din l-istil ta' ħajja u jalqolek Facebook. L-istess bħalma qed jiġu fuq l-abort. Jekk tgħid xi ħaġa kontra l-abort, jalqulek Facebook. Għaliex? Għax min qed jagħmel il-flus minn fuq l-abort mhuwiex jieħu pjaċir b'dak li l-Kristjani qed jgħidu. L-istess pereżempju għandek il-business tal-pornografija. Ma jieħdux pjaċir meta jisimgħu it-tagħlim Kristjan li huwa tagħlim kontra l-pornografija għaliex għax il-mument li inti tirċievi l-Ispiritu Santu u issa tieqaf tagħmel dnub tal-pornografija lilhom naqqastilhom il-lieħ mill-pagi tagħhom. U dawn kif qed naraw per għandek kwienet tal-logħob. Il-logħob huwa xi ħaġa ħażina. Tara irġiel tal-familja jagħmlu d-dejn u jħallu l-familja bil-ġuħ sabiex jkunu jistgħu jmorru fil-ħwienet li għandna ma' Malta kollha jilagħbu. Pjaga nazzjonali di ħbib tiegħi. Imma daw in-nies jekk jisimgħu tagħlim mill-kamp Kristjan kontra l-lob fil-ħwienet, kontra l-lob tal-flus, kontra l-lob tal-ażardu x'naf jien, jaħduha kontrina. L-istess bħal għamlu ma' Pawlu u ma' Silas. L-istess pereżempju postijiet li joffru servizzi sessuali li nafu li għandna minnhom hawn Malta. Bħalissa qed tiġi anke tiġi diskussa xi white paper rigward il-prostituzzjoni. Il-moment li jisimgħu titkellem kontra dal-affarijiet ħajaħduha kontrina. U bħal Pawlu u bħal Silas ser jaraw kif jagħmlu biex iwarbuna min-nofs. Għaliex għax qed ngħidu l-verità. Ejja ngħaddu għal grupp ieħor. Il-ħames grupp. Il-ħames grupp huwa folol, gruppi ta' nies. Taf inti tkun għaddej mit-triq għax jafu minn inti jattakkawk, iduru għalik, folol ta' nies. Ara minn għaddej, ara dak bum għalih. U taqla xi xeba tajba fit-triq. Għaliex? Għax inti Kristjan u qed tippridka kontra it-twemmin tagħhom. Għax inti qed tippridka l-verità u huma ma rridux jimxu fil-verità u allura jiġu u jattakkawk. Dinha xi ħaġa pereżempju li għadda minnha anke Jaxua ma mhux Jaxua biss. Ejja ħanaraw xi skritturi. Luqa. Il-Vanġelu ta' Luqa kapitlu 4 vers 28. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt u ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom. U rridu jxħtuh minn hemm fuq għal-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Hawnhekk qed nitkellmu fuq Jaxua dan ir-rakkont tajjeb. Imma qed naraw li grupp ta' nies u nerġa' ngħid anke mis-sinagoga, jiġifieri reliġjużi. Skrittura oħra, Atti, ħanerġgħu Pawlu u Sila. Atti 16 vers 22. Il-folla qamet kontra tagħhom. Il-maġistrati ċartulhom ħwejġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten fuq insistenza tal-korla, tal-kotra. L-istess Atti kapitlu 21 din id-darba versi 30 u 31. Jgħid hekk kara. Għax billi qabel kienu raw li l-Trofimu ta' Efesu miegħu fil-belt, ħasbu li Pawlu kien daħlu fit-tempju. Imbagħad il-belt kollha tqalqlet u n-nies inġabret minn kull imkien. Qabdu lil Pawlu
u kaxkruh il-barra mit-tempju u għalqu malajr il-bibien fittxew li joqtluh imma l-aħbar waslet għand il-fizzjal kmandant. X'qed naraw hawnhekk? Qed naraw illi il-belt kollha tqanqlet u n-nies inġabret minn kull imkien. U hekk ħajbda jiġri ħbib tiegħi. Hekk ħajbda jiġri ara dak għaddej għalih u talhom ġej minn kull imkien. X'qed jiġri? Għax għaddej tali ta' sejru warajk. Tlaqna ħammorru magħhom. U tispiċċa folla ta' nies jiġru warajk għaliex għax ma jridux ix-xandar il-verità. U jridu jwafquk, mhux biss ix-xandar, jridu jwafquk ma ninsofx minn fejn tlaqna dan il-ġuħ. Dan il-ġuħ huwa illi niġu miżmuma milli inwettqu il-liġi talla. U għax jafu li inti tkun timxi mal-liġi talla jiġru warajk biex isawtuk. U anke mbagħad jirrapportawk jew jitilquk għal-mejjed fit-triq. Min jaf? Min jaf? L-aħħar punt li nixtieq insemmi ta' grupp ta' nies fid-dinja sekolari li tiġi kontra l-kredenti, iva ħbib tiegħi, il-familji. L-istess nies tal-familji tagħna jistgħu jkunu dawk in-nies illi se jiġu kontrina meta jarawna nżommu it-twemmin li nżommu, meta jarawna nemmnu fil-verità. Kien Jexua stess ma ninsawx illi kien irreġettat mill-familjari tiegħu u l-komunità ta' Nażaret. Ejja ħanaraw xtajt il-kelma Alla fuq dan. Mattew, kapitlu 13, versi 55 u 58. Dan mhuwiex bin il-mastru taxxa, ommu mhijiex dik li simha Marija, u ħutu Ġabu, Ġuzeppi u Xmun u Ġuda, u ħutu l-bniet mhumiex kollha magħna. Mnejn ġieħ dan kollu u tfiċklu minħabba fih? Imma Jexua qalilhom, ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u daru stess. U hemmhekk ma għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Anke Ġwanni fil-fatt jekk taqraw il-Vanġelu ta' Ġwanni l-ewwel kapitlu vers 11 jgħid hekk ara, ġie f'daru u n-nies ma laqtux. Ġie f'daru ġifier ġie fid-dinja. Jexua qiegħed f'din id-dinja permezz tal-Ispiritu Qaddiż. Imma d-dinja ma laqatux, id-dinja ma tridux. U ħatiġi kontra dawk illi laqgħu l-Ispiritu ta' Jexua ġo fihom. Ħatiġi kontra dawk li jridu jogħġbu lil Jexua. Ħatiġi kontra dawk li jridu jimxu wara Jexua. U ħajamlu minn kollox biex ma jħallunix nagħmlu dan. Dana kollu ġej. Jiena ma ngħidx ġej, jiena ngħid diġà beda. Hemm diġà testimonjanzi ta' nies li qed jgħaddu minn dak kollu. Anke din il-pandemija diġà qed torina li jekk inti tażel li timxi ma' Alla u mhux max-xjenza, ma tiġi persegwitat. Mattew, kapitlu 10, versi 35 u 36. Taħsbux li jiena ġejt inġib il-paċi fuq l-art. Ġejt inġib mhux il-paċi imma s-sejf. Iva, ġejt nifret lill-bniedem minn missieru, lill-bint minn mamma u lill-mara minnhom żewġa. U l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess edewwa tiegħu. Il-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess edewwa tiegħu. Dawn huma affarijiet ħbib tiegħi li mhux biss se jibdew iseħħu imma diġà qegħdin iseħħu. Diġà hemm pajjiżi fid-dinja fejn inti ma tistax tkun Kristjan. Diġà hemm pajjiżi fejn inti ma tistax iddaħħal il-Bibja miegħek, il-kelma Alla ma tistax tkun f'dawn il-pajjiżi. U jekk ikun hemm min jaf li inti Kristjan, jafu jkunu familjari tiegħek stess li għax jibżgħu li ġu persegwatati huma, allura jirrapportawk huma stess lill-awtoritajiet. Skont rapport ta' l-organizzazzjoni Open Doors, mad-dinja ħansemmu ta' qabel nagħlqu l-ar 50 pajjiż kontra l-Kristjaneżmu. Skont dan ir-rapport tal-Open Doors. 50 pajjiż li huma kontra l-Kristjaneżmu li huma da wara. Il-Korea ta' fuq, l-Iraq, l-Eritrea, l-Afganistan, is-Sirja,
is-Sirja li darba kien il-bennina tal-Kristjaneżmu, ma ninsawx li Pawlu fit-triq ta' Damasku kien ser is-Sirja biex jarresta lill-Kristjani, Pakistan, is-Somalja, is-Sudan, l-Iran, il-Libja, Yemen, Niġerja, il-Maldives, is-Saudi Arabia, Uzbekistan, il-Kenja, l-Indja, l-Etjopja, Turkmenistan, Vietnam, Qatar, Eġittu, Myanmar, il-territorju Palestinjan, Brunei, l-Afrika, il-Repubblika Ċentrali ta' l-Afrika, il-Ġordan, Djibouti, Laos, il-Malasja, Tajikistan, Tunezija, Ċajna, Azerbajġan, Bangladesh, Tanzania, Alġerija, Bhutan, Comoros, Messiku, Kuwait, Kazastan, Indonezja, Mali, Turkija, Kolombja, l-Emirati Arab Magħquda, il-Bahrejn, il-Niġer u l-Oman. Dan huma 50 pajjiż fej jekk tkun Kristjan tiġi ppersegwitat. U xbajna nisimgħu anke fuq l-aħbarijiet ta' min isegwi x'jiġri ġo l-Eritrea, min isegwi x'jiġri ġo n-Niġerja n-naħa ta' fuq. F'ħafna minn dawn il-pajjiżi li semmejtilkom jien. Ġieli jkunu anke fuq l-aħbarijiet. Kristjani li jiġu ppersegwitati. Biex nikkonkludi dan il-programm u l-daqstant din essenzjela, naraw bibtiegħi minn dak li qed nitalmu, minn dak li qed nistudjaw li l-istampa tal-Knisja fl-aħħar żminijiet litteralment mhijiex trionfanti u anqas komda. Il-Knisja titqaddim minn persekuzzjoni. Hija biss dik il-Knisja attiva li se sarva permezz ta' t-tieni miġġa ta' Jexua. Xiġifieri, Jexua stess qalilna dawk li jibqgħu sodi sal-aħħar biex tibqa' sod sal-aħħar trid tkun attiv. Il-moment li jwafquk milli ikollok relazzjoni ma' Alla, inti ħatibda titbiet ma' Alla. Il-ġlida tagħna hija li ma nħallhomx iwafquna milli jkollna relazzjoni sħiħa ma' Alla. Għax il-moment li jibdew iwafquna mir-relazzjoni tagħna ma' Alla, nibdew nitbedu minn Alla. U meta nibdew nitbedu minn Alla nibdew nitilfu l-fili. U bħal ħafna, bħalma se jiġri bħalma diġà anke sar qabel, naqsmu għal-naħa l-oħra ta' twemmin. U allura immorru wara l-Antikrist. Għalhekk irridu nkunu attivi, ħalli ma nagħmlux dak il-pass, ħalli niqpaw sodi fit-twemmin tagħna. Għalhekk fil-fatt Jexua stess għalilna f'Mattew, ftakru li aħna konna qed nistudjaw f'din is-sensiela Mattew 24, kapitlu 13 jgħidlek, imma min jaqpa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Min ma jaqpax jagħmel il-liġi għax jibża mill-Antikrist, min ma jaqpax jimxi wara Jexua għax jibża mill-Antikrist ma jistax isalva. Anke fil-ktib ta' Rivelazzjoni, kapitlu 3 vers 2 Jexua jgħid hekk kala. Li rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi, l-istess kif jien meta rbaħt qatt ma' ġenb missieri fuq it-tron tiegħu. Mela biex noqogħdu bil-qiegħda fuq in-naħa tal-lemin ta' tron ta' Jexua, irridu nerbħu. Irridu nerbħu fuq id-dnub, irridu nerbħu kontra l-Antikrist, irridu nerbħu kontra il-persekuzzjoni li ġejja. Ma ninsawx bibtiegħi li anki jekk niġu persegwitati, anki jekk niġu torturati u maqtula, l-uġieħ huwa l-ftit. Il-ħajja ma Jexua hija għall-eternità. B'dak għal-ħsieb bibtiegħi, b'dak għal-ħsieb inħallikom u bħal dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi il-kumplament ta' Malta Messjanika insellnilkom.